F'nofs is-sena d-dieħla se jinfetaħ ċentru ġdid fil-Gżira ta' matul il-jum għall-anzjani b'diżabilità. Dan tennew il-Ministru għall-Kultura, l-Artijiet u l-Gvern Lokali Owen Bonnici u l-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia waqt żjara li għamlu fil-binja li se tiġi konvertita b'investiment mill-Gvern ta' 200,000 euro. Dan se jkun it-12 ċentru ta' matul il-jum, inkluż wieħed fawdex bl-implementazzjoni ta' miżuri oħra mill-budget 2025 bil-għan li anzjani b'diżabilità jingħataw servizzi speċjalizzati għal bżonnijiet varji tagħhom fil-komunità. Il-binja fil-Gżira sa se tkun qed tgħaddi minn diversi xogħlijiet inkluż tindif u manutenzjoni biex tkun post kompletament adekwata għall-użu waqt li ġew identifikati bżonnijiet loġistiċi bħall-ingaġġ tal-ħaddiema kwalifikati. Il-Ministru Bonnici tenna li trasferiment tal-binja mill-Awtorità tal-Artijiet kien l-ewwel pass biex proprjetà pubblika tintuża l skopijiet soċjali li huma ta' valur kbir fejn anzjani b'diżabilità jingħataw servizzi personalizzati varji. U kemm hu sabiħ illi aħna nkunu nistgħu nutilizzaw l-art tal-Gvern biex isiru proġetti soċjali ta' nżbieħ jew proprjetajiet tal-Gvern bħal mija din fil-Gżira biex isiru proġetti soċjali ta' fejda għal persuni li jkollhom bżonn attenzjoni partikolari u bekk se jwassal għal titjib fil-ħajja tagħhom. Min-naħa tagħha l-Ministru Farrugia saħqet li l-miżuri li wieħed il-Gvern Laburista fil-baġit għal din is-sena ma jibqgħux biss miktuba fuq karta imma qed jiġu mwettqa fi proġetti bħal dawn li jolqtu lin-nies direttament. Saħqet li dan il-proġett mhux biss wieħed li jiffoka fuq l-infrastruttura, iżda investiment tal-kwalità ta' ħajja aħjar lill-anzjani waqt li joffri servizzi anke lil persuni iżgħar fl-età. Dan il-proġett ambizzjuż ikompli saħħaħ il-ħidma tal-Gvern fejn jidħlu servizzi ta' kwalità għal ħajja aħjar lis-soċjetà, partikolarment dik il-faxxa ta' persuni vulnerabbli. Din il-bidla fl-istrateġija ser ifisser ukoll li ser ikollna 35 post ġdid fejn fihom nistgħu nilqgħu persuni li huma iżgħar fl-età. Din hija miżura tal-budget li fit-totalità tagħha mistennija li tkun imwettqa f'nofs is-sena li ġejja.